Il-ħidma tal-awtoritajiet Maltin waslet biex fl-aħħar xahar il-Gvern Malti bat lura 131 immigrant li riżulta li kienu qed jgħixu f'Malta b'mod irregolari. Fost il-ħidma tal-awtoritajiet hemm dik tal-Pulizija tat-Taqsima Speċjalizzata tal-Immigrazzjoni li saħħet bil-kbir il-preżenza tagħha fil-Marsa. F'dawn l-ispezzjonijiet il-Pulizija qed tarbel sew id-dokumenti ta' persuni li jkunu qed jitlajjaw fit-triq. Fl-aħħar ġimgħat bajlo li għadda l-Kunsill Lokali tal-Marsa waslet biex naqsu bil-kbir il-persuni li kienu jitlajjaw għax-xogħol f'din il-lokalità. Xena li kienet saret komuni għal bosta li ta' kuljum kienu jgħaddu minn triq għal Domoro fil-Marsa. Sorsi qrib il-korp tal-Pulizija qalu ma' One News li l-Pulizija qed tiġbor u tieħu d-depow bejn 4 u 6 persuni kuljum li jkunu qed jitlajjaw fil-Marsa. Dan wara li verifikawlhom id-dokumenti u jirriżultalhom li qegħdin Malta b'mod irregolari. Fl-aħħar ġimgħat One News inserta f'qagħda li jista' jsegwi waħda minn dawn l-operazzjonijiet fil-Marsa. Mażżerni tfaċċaw qatt ta' Pulizija Pajżana mit-Taqsima tal-Immigrazzjoni flimkien ma' uffiċjali tar-Rapid Intervention Unit. Il-Pulizija deru jduru żona ta' Aldomoro u kif ukoll ta' stabiliment magħruf fl-inħawi ta' Albert Town. Uħut mill-immigranti telqu jiġru mal-liraw il-Pulizija, madankollu uħut minnhom inġabru mill-Pulizija wara li ġew spezzjonati d-dokumenti tagħhom. F'ħin minnhom il-Pulizija lemħet ukoll immigranti qed barra quddiem binja abbandunata. Hawnhekk l-uffiċjali intervjenew u qajmu lir-raġel fejn deru jgħidulu biex imur jorqod fiċ-ċentru miftuħ. Feġġet ukoll karozza li allegatament waqfet sabiex tiġbor xi persuni għax-xogħol. L-uffiċjali tal-Pulizija għamlu ħin twil jitkellmu mas-sewwieq tal-karozza u deru iwissuh. One News mhux f'pożizzjoni jikkonferma x'passi ttieħdu fil-konfront tas-sewwieq. Iżda sorsi qrib il-Pulizija qalu kif każi bħal dawn tingħata twissija tal-li għabbew nies għax-xogħol mingħajr permess u jista' jagħti l-każ li jekk jerġgħu jinqabdu jitresqu l-qorti. Fis-satejn li għamilna fuq il-post, il-Pulizija tal-Immigrazzjoni komplew iwaqfu jiġbru n-nies b'dokumenti li ma kunux konformi mal-liġi. L-istess sorsi qalu ma' One News li qed isibu persuni b'dokumenti skaduti jew folot u oħrajn b'dokument ta' residenza Taljana li ma jkunx validu. Is-sorsi ta' One News żiedu jgħidu li qed isibu wkoll qatt ta' rġiel jitlajjaw għax-xogħol meta m'għandhomx permess tax-xogħol maħruġ minn Jobs Plus.